Issa, għal-fukaw ġara waqt l-istiġimat, mux qabel jew wara, waqt. X'kont forsi qed fost differenti, x'kienu forsi xi esperjenzi biex taqsam magħna, kif x'kien qed jinbidel waqt l-istiġimat għal xahar. Rajt xi bidliet fiżiċi u forsi anke ta' madwarek x'qalu lek jew x'qalu lek x'għandha. Il-messaġġ tiegħek għal min forsi qed jarana, forsi illi wkoll imħajra li tibda tagħmel xi bidla, x'nu l-messaġġ tiegħek għal dawk illi inti taħseb illi jkun għandhom bżonn illi jinbidlu. Jiena kont naħsibha, però tkun determinata, tittajt illi nibda. Għax dejjem ovvjament inti ma taħsibha qatt tibda. Tittajt ħanibda. U għaż li tibda ma jinispeċix. Natasha, proset ġdid, bħala waħda mill-Universal, Natasha, kif raw sħaba Italjani waqt it-timx, rajni ħafna wkoll Natasha għamlet bidla kbira, illi grazzi għal il-bidla naħsbu tista' tispira ħafna nies ukoll, għal daqstant Natasha hija waħda minn ħafna winners illi għandna ta' 6 Week Challenge. Mela, tal-marċek tiegħek Natasha, nirringrazzjak minn ġdid ħanejlek proset u biex ħanejlek grazzi, isir dawk kollha qed tiraw il-video u bħalek jgħidu din is-sota